Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Nhar il-Ħadd, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela ser ikun fost ir-residenti tax-Xara Għawdex. Din l-attività politika se ssir fi tmiem ġimgħa li komplet turi l-fiduċja f'pajjiżna li għandhom il-familji, in-negozji u l-pensjonanti. Tant li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonferma tkabbir ekonomiku f'Malta huwa d-doppju ta' dak fiż-żona tal-Ewro. Is-Sindku tax-Xara, Kristjan Zammit, tkellem dwar kif din il-fiduċja mill-Lawċin nibtet minn Prim Ministru li jibqa' kontinwament viċin in-nies. Kull Prim Ministru jekk hemm xi ħaġa sinonima miegħu hija li dejjem iwassal messaġġ ta' pożittività. U jekk Lawċin raw xi ħaġa tal-aħħar snin taħt Gvern Laburista hija pożittività u riżultati pożittivi. Fix-Xara, nhar il-Ħadd, il-Prim Ministru ser jindirizza l-udjenza fiċ-Ċentru Laburista tal-Lokal fl-10:30 ta' filgħodu. Is-Sindku Kristjan Zammit jgħid li l-komunità tal-lokal li jmexxi tinsab ħerqana biex tilqa' l-mexxej tal-Partit Laburista. Elenku sħiħ ta' proġetti li saru Għawdex dal-aħħar snin, turiżmu li issa qed jisboq kull rekord anke minkejja li għadda kif għaddejna minn pandemija, xogħol li llum jiġri wara Lawċin u mhux Lawċin jiġri wara x-xogħol bħalma konna 10 snin ilu, jiġifieri konvint li Lawċin se jkun qed jikkonkorru bis-saħħa biex jisimgħu messaġġ ieħor tajjeb mill-Prim Ministru.